Il-Kummissarju għall-Standards fil-Ħajja Pubblika George Hisler ikkonferma li s-self li Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri tal The Times of Malta sar qabel ma daħal fil-ħajja politika u għalhekk m'hemmx bażi biex jiftaħ investigazzjoni dwar dan il-każ. Il-Kummissarju investiga ilment li tressaq mill-ex-chairman tal-Alternattiva Demokratika Arnold Cassola fejn allega li dan is-self kien jammonta għal teddida għad-demokrazija. Fl-investigazzjoni tiegħu, il-Kummissarju tal-Standards qal bi kliem ċar ħafna li s-self li sar referenza għalih seħħ fl-2012. Qal li dan seħħ qabel ma s-Sur Schembri sar Chief of Staff tal-Prim Ministru u għalhekk qabel ma sar persuna ta' fiduċja fl-uffiċċju tal-Prim Ministru. Waqt li sostna l-persuni ta' fiduċja għandhom jagħmlu dikjarazzjoni tal-assi bħalma jagħmlu l-politiċi, qal li dan huwa tajjeb li s-Sur Schembri iddikjara pubblikament li kien sar dan il-finanzjarjament kif jitolbu l-prinċipji ta' trasparenza u dwar konflitt ta' interess. Il-Kummissarju żied jgħid li mir-riċerka li għamel mar-Reġistru Malti tal-kumpanija, is-Sur Schembri riżenja minn direttur tal-kumpanija Casco fil-15 ta' Marzu tal-2013 u għalhekk m'għandux aktar sem uffiċjali fit-tmexxija tal-kumpanija. Fuq kollox sostna li jibqa' l-fatt li l-ilment jitratta self li sar fl-2012 u għalhekk m'hemmx bażi biex jiftaħ investigazzjoni dwar dan il-każ. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.